kamina nisfidaw xurxini n-nejt, fuq ħafna affarijiet, fuq il-lob, fuq il-game consoles, fuq kollox. Ullum għamilna sfida partikolari, ġejna l-Eden Super Bowl, għanamlu naqa bowling, unaraw minnu l-aħjar, jekkux it-team tiegħi li konsisti minn Effie il-gamer, Brian il-gamer, u Disney, parti minn team ta' COT, jown kella it-team ta' Nathan, minn ħajrbaħ. Nathan, introduċi. Jina studjajt daqxej fuq Wikipedia qabel fuq il-bowling u skoprejt li n-nisa fil-bowling u maħjar, għallu għandi t-nejn, għandi Ruby, għandi l-Walt, a.k.a. Gail, u għandi Ricky. Ricky u għed target mentana, għax Ricky jisom il-bilan bċaru u l-boċċa timxi dritt u tasal fi għanda tasal. U konfidenti li għan kessru u għom il-dawa. Inti bit-tattika u għahna bil-ħsib. 1, 2, 3, let's go boys and girls! Partita kbira Matthew kontra Nathan, l-skorru għan Nathan 100 jew 200 jew 300 kontra Matthew Shea. It-team tiegħi li jikkonsisti f'Gail, Rick u min iktar? U Ruby, dawk mhumiex huma by the way, erbaħna din l-logħba. Matthew, x'kien huma l-kummenti tiegħek fuq il-logħba? Jiena ġejt biex nagħmel dikjarazzjoni uffiċjali ta' telfa li ġarrabna llum ġewwa dan il-post. Il-post li tant tani kuraġġ, tant mlieni ferħ għall-bidu li kelli ċertu entużjażmu ġo fija u ċertezza li ħanirbu. Però sfortunatament ma marrux l-affarijiet kif xtaqt jien. Jiena fallejt numru ta' okkażjonijiet, però r-riżultati uffiċjali ma kinux 300 b'xejn. Però kienu arħomna nagħni. Team numru 6 li ġie jiena 280 punt u team numru 5 258 punt. Niċċelebraw! Bħala tim vera li rebaħet tim ta' Nathan, bħala individual, Nathan ġel aħħar, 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 ġel